Waqt diskors fil-Parlament, il-Ministru għal-Finanzi Klajd Karwana għalli waqt dawn izminiet ta' sfid internazjonali ma' jirreġiġ li jizdiddu it taċxif pajizna. Dan fil-waqt li sosna li pajizna u l-unika pajiz fil-Europa li jattijati sussidji biex jizom il-prezziet ta' enerġija u l-fju din s-sena dan is sussidju jammonta għal 350 miljon euro. Il-Ministru Karwana għal dan fid daw li ċertum siħba soċjali għet jappellaw l-gvern biex ukunem t tnaqqis fit taxxi Issa li wieħed ikun jimplika meta jgħamil proposti bħal daw li tnaqqas il viejti t-naqqas u t law, u għal jisma, taw li ndaftit il-ħajja ta' għana, tina k'tar nifs, imma għaspejjes ta' as, as tal-finanzi tal-gvern, illi Tiġa għetna għamlu dak li fl-Europa ħatmu għet F'dan il-diskors il-Ministru għal-Finanzi spiega l-Unjoni Ewropea et tafas l membristati dwar il-finanzi taħħom spiega l-Kommissjoni Ewropea trit li l-pajizi ikollum deficit taħt 3% u l-proporzjon ta' dejn mal prodott gross domestiku ikun taħt 60% dwar dan tal-axħar għallif Malta id-dejn diġa as minn min 60% u dan fizmin ta' sfidi internazjonali waqt li d din is sena mistenni jkun ta' 4.5%. Awnek, il-Ministru Klajt Karwana spiega l-mira tal-Gvern u li innaqqas dan b-0.5% kull sena biex sal-2030 dan ikun ta' 1.5% il-nofs ta' dak li mistenni mill-Unjoni Ewropea. L-Unjoni Ewropea u koll semmi li sabiex wieħed innaqqas il-deficit tijaw għal 3% minajr ma jikollu supervizjoni tal-Kommissjoni Ewropea, wieħed għandu zmin 4 snin. U aħna li 4 snin u aktar minn bizzejet. Għalix, għalix, jekk dis-sena ħankunu jek 4.5% għalix, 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 b' 0.5 għalix, għalix, li sena, għalix, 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 3%. fil-mija intqal li, li din l-istituzzjoni qed tafas b'mod finanzjarju minħabba li din bdiet il-proċess biex jissieħbu aktar stati membri fl-Unjoni li ekonomikament mhumiex b'saħħithom daqs il-membri attwali.